Il-kumpanija Stewart Healthcare Malta ħabbret li sottomettiet applikazzjoni l-Awtorità tal-Ippjanar sabiex tiżviluppa mill-ġdid l-isptar ta' Salluqa fi Gwarda Manġa. Il-kumpanija ħabbret ukoll li kien hemm progress importanti fl-applikazzjoni għall-iżvilupp tal-Isptar Ġenerali f'Għawdex. Fi-stqarrija Stewart Healthcare spjegat kif dan sar wara diskussjonijiet ma' diversi entitajiet li għandhom x'jaqsmu ma' żvilupp ta' dan it-tip, kif ukoll mal-Gvern Malti b'mod partikolari il-Ministeru tas-Saħħa. L-iżvilupp fl-Isptar ta' Salluqa mistenni jżid u jsaħħaħ il-kwalità u l-aċċess ta' spazji miftuħa u ħodor fl-isptar. Jaqgħad id-daħla ewlenija tal-isptar ma' Pjazza Salluqa, itejjeb l-maniġġjar tal-parkeġġ tal-karozzi u jsaħħaħ is-sigurtà tal-aċċess tal-iskola pubblika. Fl-istqarrija, il-President tal-kumpanija Nadine Delicata qalet li s-sottomissjoni ta' din l-applikazzjoni għandha warajja ħidma ta' sena xogħol. Spjegat kif il-kumpanija rat li dan l-iżvilupp ta' modernizzar u titjib fis-servizz tal-isptar ma joqtolx il-wirt kulturali tal-Isptar Salluqa. Dwar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Dr. Delicata qalet li mistennija ssir innovazzjoni u reġeneral tal-binja tal-isptar. Stewart Healthcare qalet li b'dan il-proġett Għawdex ser ikollu faċilità ġdida l-kura akuta li ser tkun mamra b'servizzi moderna u ta' kwalità, fosthom żona fejn jinżel il-helikopter tal-isptar f'każ ta' emerġenza. Jażidet tgħid li dan l-iżvilupp u s-servizzi ġodda ser jingħaqdu mal-Iskola Medika ġdida ta' Parts li ġiet inawgurata ftit ta' xhur ilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.